Ftit tan-nifs għall-familji li għandhom persuni li jbatu mill-kundizzjonijiet tal-Multiple Sclerosis u l-Attention Deficit Hyperactive Disorder ADHD. Dan kif sa fl-aħħar is-servizz tas-saħħa pubbliku se jkun f'pożizzjoni li jibda jipprovdilhom il-mediċina. Għaldaqstant il-wegħda tagħna li sa l-ewwel ġimgħa ta' April sa jkunu hemm fl-iskafef tagħna biex jistgħu jintużaw hija midna mhux tal-lijek sa tkun fl-aħħar ġimgħa ta' Marzu. Waqt il-programm Kalamita fuq One, il-ministru Godfrey Farrugia qal li hemm biss 20 mediċina out of stock. Dan meta mqabbel ma' żminijiet oħra fejn kien hemm 130. Mallum il-ġurnata aħna nippubblikaw il-lista online. Kull ġimgħa ta' x'inhu nieqes u x'jista' jkun nieqes fl-ispiżerija tal-għażla tiegħek. Il-Ministru Farrugia spjega wkoll li qiegħda titnaqqas il-burokrazija. Dan bil-kunċett ta' one-stop shop. Min imur bil-informazzjoni kollha meħtieġa jista' jinqeda dak il-ħin stess toħroġ l-kartuna safra u mhux hekk biss jista' jmur l-ispiżjar li jkun għażelu dik il-ġurnata stess u jieħu l-mediċina. Qabel konna ndumu 4 ġimgħat. Illum f'ġurnata min imur bil-particulars kollha kif meħtieġ jinqeda. Żied ukoll li fi żmien mhux imbiegħed il-Customer Care ta' Malta u Għawdex se jkun kollu ċentralizzat f'post wieħed.